Waqt il-velja li saret il-ħamis fil-għaxija l-President tal-Aqda Estremista Repubblika, Vicky Cremona, komplet tajt li se tiġġieled kontra il-Gvern Laburista għax huma ma jibżaw minn ħadd. Repubblika tappoġġa bisħiħ lil dawk laqdiet kollha li qegħdin minn ta' quddiem jiġġieldu din il-battalja għall-artna u ħadd musa jbeżżana. Bħal Partit Nazzjonalista, il-President tal-Aqda Repubblika qalet li din il-ġlieda se tkompli anke barra minn xtutna, tranka fl-isfond ta' riżoluzzjoni instigata mill-Partit Nazzjonalista kontra Malta din il-ġimgħa stess. U se nkomplu niġġilduha anki jekk il-ġlieda tagħna ikollna wasluha barra minn xtutna. Attivisti li tkellem waqt il-velja sansitra ftaħar li se jkunu qed jipprotestaw fl-istess ħin li l-Gvern se jkun qed jippreżenta il-budget għas-sena d-dieħla, budget li l-Prim Ministru Robert Abela diġà tenna li se jkun wieħed b'saħħtu favur il-familji Maltin u Għawċin. Ħanamlu dimostrazzjoni oħra kbira u ħanamlu ilu f'dakinhar tal-budget. Għax mux hekk sejjer da l-aqwa budget tiela u da l-aqwa budget niżla u ma rajtux budget bħalu. Nimmarċjaw qudiem il-Parlament u sakemm Clyde Caruana ikun qiegħed jiddeskrivi x'ħajamel u mhux ħajamel fis-sena fiskali li ġejja, għana nkunu qegħdin hemmhekk ngħidu u nsafru ħalli jismawna sew.